Hello, jiena Coach Matteus minn New Better Life u għal Black Friday dan il-weekend qed nagħmlu xi ħaġa speċjali wkoll anke fejn jidħol naqra l-fitness u l-fat loss tagħkom. Tajtu li issa fitness u fat loss fi żmien il-miliet. Iva, meta nkunu qegħdin niklu iktar u nixorbu iktar, huwa l-aktar żmien anzi illi għandna bżonn illi niċċaqalqu ħalli f'Jannar flok ma nkunu bħal ħafna nies iddisprati, imġienen forsi u mdejqin b'dak li għaxxaqna fi żmien il-miliet. Nitlu f'Jannar illi ngħidu il-laħwina, xorta mort l-events, xorta ħadd pjaċir, però ma tallajtx ħafna pis jew ma tallajtx xejn, jew minn jgħidilna niżilt. Għax tant ħadta bis-serjetà, tant kont qed nieħu pjaċir li vera irsistejt u spiċċajt inżilt flok ma tlajt. Dak li nixtiequ minnkom aħna. U allura x'qegħdin nagħmlu? Qed nagħmlu programm speċjali ħafna illi minn issa sal-aħħar tas-sena intom li ħatamlu programm magħna dan ħajkun biss għal €20.18. 2018. Għażilni ħapposta s-sena kif qed tindunaw. X'se jiġri f'dal-programm ta' 2018? Intom ħadd tiġu għal sessions ta' nofsija biss. Ħajkunu nofsija intensivi apposta għamilnihom nofsija biex apparti li huwa ħin qasir ħalli anke intom kolkom ċans għal affarijiet oħrajn, taraw riżultati tajbin ħafna f'dik in-nofsija x'ħatkun nofsija intensiva li fiha nħadmu l-ġisem kollu, ħatkunu f'ambjent ta' grupp fejn ħajkun hemm nisa u irġiel bħalkom illi wkoll għandhom xi naqra xaħam jew ħafna xaħam xi jneħħu u xi jittomjaw tajjeb. U apparti minn hekk ħajkun hemm anke nutritionist illi ħadkun qiegħda tagħtikom daqsxejn ta' pjan għal se tiklu matul il-ġurnata meta m'intomx qegħdin l-events. Ħalli naturalment meta m'intomx qed tiklu dak l-ikel tal-miliet, tkunu qed tiklu ikel illi qed jgħinkom biex iġibu r-riżultati u biex tpattu għal dak li tkunu ħatamlu forsi fil-għaxija jew fil-lanċ, eċetera. Mela, għaw minn diġa għalli imma nista' nibda f'Jannar, tistgħu tibdew f'Jannar u tistgħu anke f'dak il-każ dan il-programm tapplikawh għall-ewwel 3 ġimgħat ta' Jannar. Mela, mill-ewwel ta' Jannar sa t-tielet ġimgħa ta' Jannar minflok. Però nixtiequ aħna illi kieku nistgħu ngħinukom illi ma tkunux bħal xi kull poplu illi ta' żmien tella madwar average bejn 3 u 7 kilos. Tajjeb, nippreferukom milli mbagħad tibdew f'Jannar forsi tkunu fi stat tal-moħħ daqsxejn iktar mhux stabbli ħanejdu qed tkunu f'ġen. Allura jekk dan il-programm isir f'Diċembru, iva ħajdilkom jiena stess, apparti li ħajkolkom iktar tul għax minn issa sal-aħħar tas-sena hemm iktar minn 3 ġimgħat, apparti minn hekk, iva ħadgawdu aktar dan il-festive season għax ħadħossukom ħafna ħjar biktar enerġija u biktar pożittività. Ħaġa waħda, din l-offerta ħad tispiċċa it-tnejn fil-għaxija jew inkella sa ma nbiegħu l-ewwel 50 programm wara ma nistgħux nofruh lill-aktar nies. Allura m'għandek xejn titlef €20.18 sal-aħħar tas-sena jew inkella għall-ewwel 3 ġimgħat ta' Jannar ibbukja issa imxi mal-instructions għax jista' jkun tard wisq mhux qed ngħidilkom biċ-ċajt għax bħala postijiet ma tantx l-istudju tagħna jista' jesa' kemm nixtiequ u kemm nifilħu nies. Niltaqgħu.